Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fi 8:30 dejjem fuq One. Enzo Guzman jibqa' magħruf bħala kantant, xandar u bankir, iżda l-Carmen jibqa' f'qalba bħala l-għażiż żewġa. Flimkien kellhom żewġ tulid bniet, Joanna u Greta. Enzo ħallina fl-età ta' 74 sena, f'daru fil-Kanada f'Diċembru tal-2021. Sabiex tibqa' mfakra l-memorja tiegħu il-Kunsill Lokali ta' Taslima se jikxef bust tiegħu fil-lokalità, kantuni Rabot minn fejn kien jgħix. Għal din l-okkażjoni Martu Carmen niżlet Malta mill-Kanada. F'intervista ma' Renato Vella fuq One Radio irrakkontat dwar il-ħajja ma' Enzo, fosthom it-tiġ tagħhom. Qalet li id-dar li kienu jgħixu fiha f'ħalluqa fil-bidu ta' żwieġ tagħhom minkejja li nbidlula xi ftit mill-karatteristiċi tagħha għadha hemm. Bħal Enzo, Carmen għandha l-mużika l-qalba. Fil-fatt kienet kanta u anka tirreċta flimkien ma' Enzo, imħabba li qatt ma ntemmet. Meta tlabnija taqsam magħna memorja ma' Enzo li tibqa' mnaqxa f'qalba. Carmen irrakkontatilna meta darba Enzo semmala kanzunetta li kien kiteb għaliha. L-iktar waħda li għajt niftakar l-iktar waħda antika naħseb. Kenna t-tifla l-kbira kellha maybe 4 xhur, 5 xhur u kont qiegħda fil-kamra tagħha ngħaddila l-ħwejjeġ u ġi fil-kamra qalli isma' qalli ara toġbokx ktibtlek din il-kanzunetta. U beda jkanta ħili u bat nibkina, għalli mela moġbitekx. Għetlu mux moġbitnix, għetlu ma tant emozjonajtni dak il-klim sabiħ li bdejt tajdli. Għetlu li għalek edha nibki u ma nistax ma nibqax niftakara. Carmen Guzman irrimarkat li mumenti sbieħ ma' Enzo tul il-50 sena ta' żwieġ tagħhom għandha ħafna, iżda dik il-memorja partikolari hi waħda li żgur qatt mi se tinsa. Dwar xi jfisser għalija li se jkun qed isir bust tal-żewġa, qalet li dan il-ġest ifisser ħafna kemm għalija kif ukoll għal uliedhom. Għalina unur kbir, ħadna ħafna pjaċir jiena u tfal, għax irrealizzajna illi di xi ħaġa li ħajibqa' fil-memorja tan-nies mhux issa biss tal-qudiem ukoll u ma se jintnesa qatt. Mhux għax naħseb li kien se jintnesa ta' bil-kanzunetti sbieħ li kiteb u li jħobbu tant in-nies u jdoqqu l-ħin kollu. Imma di xi ħaġa ħatkun kif tgħid stabbli fl-art li dak li jkun anke jgħaddi minn hemm jaraħ, forsi jgħid reggae materna, miskina liħu. Għax għaddi nħobbok, iva għaddi nħobbok, u nħobbli bħalek żgur ma nsibek kien. Għax għaddi nħobbok, u nibqa' nħobbok, u nħobbli nħobbok